It-tnejn 10 ta' Mejju, jum li bosta kien wet jistennew, Malta Għawdex għamlu passeqreb lejn il-normalità. Dal-għodu Malta Għawdex sebħu għal-rilax ta' settiħor ta' miżuri brabta mal-imxija tal-Covid-19. Propju ninsab hawnhekk fil-Belt Valletta, l-Belt Kapitali fejn għal darb'oħra tispikkaw ix-xena ta' ristoranti u kafetteriji armati bl-imwejjed lesti sabiex jerġgħu iservu lill-klijenti tagħhom xi tazza te jew kafe. Dan is-sentiment ta' ħerqa u pożittività qasmitu magħna waiter ta' kafetterija ewlenija fit-Triq ir-Repubblika. Għall-irwieħ kienna nistennewha dil-ġurnata ħafna, nniżġew għażi lħaqna ftaħna, ħadna gost naraw nisilna ma narawhom. Għall-irwieħ jalla ma nerġawx naddu milli għaddejna. Ma naqas li ninnutaw u nitkellmu ma xi nies li f'xemx ta' li l-ankri poġġew komdi fuq l-imwejjed jieħdu xi ħaġa tajba u friska. Erġajna qegħdin ngħixu mill-ġdid. Għalfatt li npoġġu bil-qiegħda, relax, vera bdejna ħajja normali millum. Illum tista' tiġi tpoġġi fuq mejda u terġa' tieħu kafe wara ġimgħa. Mhux aħjar għamilna xarej bħal dawk, ħadna rruħ għall-menu. Issa toqgħod bil-qiegħda. Fil-waterfront is-sidien tar-ristoranti wkoll ramaw l-imwejjed fuq barra fejn il-kċejjen qed jippreparaw biex isajru għal dawk li sejrin jieħdu l-ikla ta' nofsinhar taħt id-del ta' wieħed mill-akbar cruise liners li bħalissa jinsa f'pajjiżna. Si tar-ristorant għalilna dak li ħassillum. Ifhimni, illum ġejna kulħadd ħerqana bil-lavranti b'kollox, bil-ħaddiema kollha. Nisperaw kif qed tara n-nies huma ħerqana li ftaħna. Anka r-respons li bukjaw hekk hija tajba ħafna. Għenuna ħafna huwa nalla kien il-wage supplement għax li kieku ma fajniex miftuħin biex iżżomm il-ħaddiema li għandna jibsa ħafna. Intant evidenti fid-daħla tal-kapitali kien hemm ukoll lajta tal-bejjija tal-monti jippruvaw ibijgħu xi prodott bi prezz imraħħas. Hawnhekk ukoll in-nies li kienu qed jixtru dehru ħerqana li mexxin lejn in-normalità. Ħaġa sabiħa. Il-kummerċi jibqa' dej, in-nies toħroġ, tara n-nies fuq l-imwejjed toħu pjaċir. Jalla nibqgħu hekk, issa l-poplu jrid jagħmel minn dal-affarijiet. Jalla n-nies jibqgħu jieħdu ħsieb xulxin. Mela tiekol hekk inħobbu aħna u meta niġu nieklu xi ħaġa alla ġejna hu. U meta marru lura d-dar hu ma nieħdu pjaċir. Ħafna ħafna sejra. Kienu bżonn nibqgħu sejrin hekk. Mulletina grazzi għall-inqosajrin ekku. Illum ukoll tneħħew ir-restrizzjonijiet tal-ivvjaġġar b'hemm Malta Għawdex fejn il-vapuri tal-Goats Old Channel bi protokolli stretti dew jivvjaġġaw b'mod frekwenti u jilqgħu għad-domanda tal-Maltin u t-turisti. Kif kien imħabbar ukoll fil-jum ta' tnejn ġew rilaxxati l-miżuri marbuta mat-taħriġ tal-isport professjonali, it-tagħlim tal-arti u l-lezzjonijiet tal-mużew. Dan sabiex 14-il jum ieħor pajjiżna jerġa' jara t-tneħħija ta' sett ieħor ta' restrizzjonijiet. Naturalment, l-appell jibqa' fuq l-osservanza ta' miżuri oħra fosthom iż-żamma ta' distanza soċjali biex b'hekk il-virus jibda jiġi mrażżan.